Fil-Partit Nazzjonalista l-firda bejn il-fazzjonijiet ta' Adrian Delia u Simon Busuttil komplet intensifika u teħrax issa anke fuq il-futbol u estendiet fl-istazzjon nazzjonalista net. Dione Borg li kien kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li għaddiet u ġurnalist veteran mal-istazzjon nazzjonalista ħada għattabla ħabel kontra l-ġurnalisti tan-net li qal li għandhom aġenda u fisser kif għandhom strateġija dilettanteska. Il-kwistjoni qamet wara artiklu li tella Net News dwar it-twaqqif tal-kampjonat Premier u kif dan ma jiġix assenjat lil xi tim bħala ir-rebbieħ tal-kampjonat 2017-2020. Pront kien Dione Borg li saħaq tkompli l-kampanja ta' ċertu reporters ta' Net TV biex il-kampjonat jiġi null. U ovvju li din hi strateġija ta' ftit li jażlu huma l-intervisti li jridu jippubblikaw biex waslu l-aġenda tagħhom. Nikkundannaw din l-istrateġija dilettanteska. Imexxi l-kamra tal-aħbarijiet sportivi tan-net hemm il-Kunsillier Nazzjonalista tal-Belt Chris Micallef. Mhuwiex sigriet li Dione Borg jiġbed lejn il-Furjana u Chris Micallef lejn il-Belt u jidher li dan ix-xenarju kollu wassal biex dawn it-tnejn fetħu l-kanuni fuq xulxin. Is-sorsi fid-Dar Ċentrali li kemm il-darba jirrappurtaw lil One News bil-ġlied u l-inkwiet intern fil-Partit Nazzjonalista qalulna li dwar din il-kwistjoni taħraq ukoll hemm minħalih. M'għamlux sow biex urtaw lil Dione persuna li ilu jimmilita fil-partit tagħna, saħaq is-sors tagħna li qalilna wkoll imkejjen oħra fl-istamperija li ġbdu l-ħabel ta' Chris Micallef sostnow li Dione Borg missu jaf aħjar u ma kellux għalfejn iperreċ il-ħwejjeġ barra u jattakka il-kamra tal-aħbarijiet sportivi tal-istazzjon li minnu dejjem għala xikol. Preżentament it-tim tal-Forjana jinsab l-ewwel fil-klassifika 3 punti fuq Valletta. Intant kien one.com.mt li żvela li l-eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol l-MFA iddeċida li kampjonat Premier u l-FA Trophy mhux se jieqfu għalissa minħabba l-imxija tal-coronavirus. Sorsi li tkellmu ma' one.com.mt kienu qalu li fl-istess waqt li l-eżekuttiv waqqaf il-kumplament tal-kampjonati tal-ewwel, it-tieni u t-tielet diviżjoni. L-istess deċiżjoni tapplika wkoll għall-futbol fawdex dak tan-nisa, tal-Youth League u tal-futsal.